tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Qoddisa lejla nofruha r-Ruħ Venzu Grima. U tijom narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw dawn il-misteri għaddisa. Int li l-qajd bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħnina. Int li wiet il-ġenna li l-ħallil it-tajjeb Kristu ħnina. Int li tidħol għalina medinbin qudiem il-missier mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jafrinna runubietna iwassanna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. O Alla illi minnek ġej kull ġid fiċ-ċokontana nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bilħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Elija wasal fil-Ħoreb, il-muntanja ta' Alla. Hemmhekk daħal fl-għar u għadda l-lejl ġo fih. U Alla qallu: oħroġ u oqgħod fuq il-muntanja quddiem il-mulej. U hemmu jgħaddi l-mulej, riħ qawwi b'saħħa li jofroq il-muntanji u jfarrak il-blat. Għadda quddiem il-mulej. Imma l-mulej ma kienx f'dan ir-riħ, u wara dan ir-riħ teżżet l-art, imma l-mulej ma kienx f'din it-teżżiża. U wara t-teżżiża kien hemm in-nar, imma l-mulej ma kienx fin-nar. Wara n-nar inħasset żiffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-mantell, ħareġ barra u waqaf f'bib l-għar. U fil-ħin jisma' leħen jgħidlu: x'inti tagħmel hawn, Elija? U hu wieġeb: għandi qalbi tħeġġeġ għall-aħħar għall-mulej, Alla tal-eżerċiti, għaliex ulied Iżrael ħallew il-patt tiegħek, farku l-altari tiegħek u l-profeti tiegħek qatluhom bix-xapla. Jien waħdi bqajt u qegħdin ifittxu jneħħuli ħajti. Il-mulej qal lil Elija: itlaq werġa' qbad triqtek lejn id-deżert ta' Damasku u malli tasal idlek lil Ħażael bħala sultan ta' Aram. Hekk ukoll lil Ġeħu bin Nimsi idilku sultan ta' Iżrael u lil Eliżew bin Safat ta' Abel Meħola idilku profeta flokok. Il-kelma tal-mulej. Irrodnu ħajn il-Alla. Assal ngħidu flimkien: jien wiċċek infittex mulej. Jien wiċċek infittex mulej. Isma' mulej leħen lajta tiegħi, ħenna lija u weġibni. Ejja qed f'qalbi fittex il-wiċċu. Jien wiċċek infittex mulej. Jien wiċċek infittex mulej, la taħbix wiċċek minni, la twarrabx blerra l-qaddej tiegħek, int l-għajnuna tiegħi. Jien wiċċek infittex mulej. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej żomm sħiħu qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Jien wiċċek infittex mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Iddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Kull min ħares lejn mara biex jixtieqha jkun ġamel adulterju magħha f'qalbu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu smajtu x'intqal la tagħmilx adulterju. Imma jien ngħidilkom li kull min iħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnek il-leminija hija lik okkażjoni ta' dnub, aqlaħa barra u armija il-bot minnek. Għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jinxteħed fl-infern. U jekk idek il-leminija hija lik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra u armija l-bot minnek. Għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu imur fl-infern. Intqal ukoll min jibgħat lil martu jkollu jagħtiha l-kitba tad-divorzju. Imma jien ngħidilkom li kull min jibgħat lil martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin iwaqgħha fl-adulterju u min jiżewweġ waħda mibgħuta minn ħaddieħor jagħmel adulterju. Il-kelma tal-mulej. Tifhim? Tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bitna. Ħut inresqu t-talb tagħna quddiem Alla għani fil-ħniena u nitolbuh joħloq fina qalb safja ngħidu għalhekk o Alla oħloq fina qalb safja. Sabiex il-Knisja taqdi dejjem il-missjoni tagħha mingħajr kompromessi nitolbu. Sabiex kull istituzzjoni teduka liċ-ċittadini għal rispett lejn il-ħajja u l-valur tal-familja nitolbu. Sabiex ir-rispett lejn id-dinjità tal-persuna iwaqqaf il-vizzju tad-droga, l-isfruttament tal-mara u t-tixrid tal-pornografija nitolbu. Sabiex aħna l-kollha u miġbura ma nibżgħux mis-sakrifiċċju u ngħixu b'koerenza l-Evanġelju nitolbu. U Alla li tridna naqduk b'qalb safja u sinċiera, għatina li nħossu narfu lilek biex nagħmlu dejjem ir-rieda vera u mqazza tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ixħed mulej ħarsa ta' tjieba fuq is-servizzi li qegħdin nagħtuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem illi tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna, illi dejjem u kullimkien irroddulek ħajr, għax int fit-tjieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu
fil-ħniena tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bi faħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet mas serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddejs tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs radd il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu wixorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew samma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jroddulek ħajra xogħġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu s-Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Mario, l-isfijiet, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Wenzu Grima illi jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-ma'mudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll futna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-kol nitolbuk. Għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Maqaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierina illi inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnate, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna rinubitna bħalma naffru lil min hu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha islim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidina Ġesu Kristu jkun jiswew lilna illi se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem ħaruf talla tineħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu din Alla l-ħajja il-mewt tiegħek trid minnek il-missier tagħtem ħajja d-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi. Iżda kelma waħda ruħi tkun infejqa. Namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jintinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma la bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment. Nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Il-mulej blata tiegħi, fortizza tiegħi, ħellis tiegħi, Alla tiegħi, sur tal-ken tiegħi. Nitolbu. Sakkaħna mulej bitqarbina li għamilna biex għal ħniena tiegħek ninħallu mill-irbit ta' ħżunietna u nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Għal dawk li qegħdin isegwuna minn fuq din il-paġna ta' Facebook, nixtieq ngħidilhom li din il-qudiesa se nkompluha xorta waħda anke jekk għada niftħu l-bibien tagħna tal-Knisja għal dawk li jixtiequ jipparteċipaw b'mod sħiħ fl-Ewkaristija. Se nqazzu l-qudiesa se nxandru dejjem il-qudiesa ta' filgħaxija fuq il-paġna ta' Facebook u il-ħadd se nxandru dik ta' 6 ta' filgħodu u tal-10 ta' filgħodu kif ikun hemm xi qudies ieħor li jkun se jixxandar nafżaw fuq il-paġna ta' Facebook. Għal dawk li għada se jiġu għall-ewwel darba nixtieq nerġa' nfakkar
illi jekk jista' jkun jiġu ftit kmieni ma jiġux mal-ħin preċiż, jiġu mqara 10 minuti kmieni, peress illi kull min jidħol fil-Knisja ċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija f'Malta u Għawdex se tittieħed it-temperatura permezz ta' strument xkejken kif diġà rajtu, min jaħseb li ma jiflaħx iżomm ftit ir-responsabilità fuq u ma jirsaqx la lejn knisja għas lejn postijiet pubbliċi u qgħod attent anke fid-dar tal-familja tiegħu. Fil-Knisja hawn is-siġġijiet ippreparati u kulħadd iżomm is-siġġu li hemm diġà f'postu. Jekk ikunu familja, omm jew ulied jistgħu iresqu s-siġġijiet lejn xulxin jerġgħu jpoġġuhom f'posthom huma u ħerġin lura. Imbagħad min jiġi fil-Knisja irid ikollu jew il-maskra jew inkella il-vajżer, il-biċċa plastik li għandna quddiem għajnejna biex inħarsu lill-oħrajn iktar milli lilna nfusna jekk aħna ma nkunux nafu illi nistgħu nagħtu dal-virus l-oħrajn. Waqt it-qarbin kulħadd jibqa' f'postu sa jinżel is-saċerdot mhux se jgħid il-ġisem ta' Kristu għax jgħidha darba biss hawnhekk minn fuq l-artal, imma ġo qalbna nistgħu nirrispondu ammen. Mhux se jkun hawn karti tal-kant fil-Knisja tagħna peress li għandna l-kant irrekordjat, se jkun hawn kant irrekordjat, min jkun jixtieq jikkanta biss f'qalbu peress biex nżommu anke dejjem din il-prevenzjoni. Il-dħul se jsir mill-bieb il-kbejr tal-Knisja, il-ħruġ se jsir mill-bibien laterali, mill-bieb li jagħti għal triq Serpo l-Boffa u mir-rampa tal-Knisja. Nagħmlilkom appell biex nosservaw dawn ir-regolamenti li huma ugwali għal knejjes kollha ta' Malta u Għawdex u hekk nkunu nħarsu u nbedu minna nfusna mill-komunitajiet tagħna il-Mart. Qegħdin nistennewkom u ntukom merħba kbira biex nerġgħu niċċelebraw din l-Ewkaristija flimkien. Nitolbu ħalli niġu b'qalb ġdida għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija ħalli inħossu preżenza ġdida f'qalbna ta' Ġesu li tant inna nixtiequh u nistennewh fil-qalb tagħna. Bħalissa mhux se jsir qarbin lil morda fid-djar tagħhom u l-qrar isir biss bl-appuntament u jsir fil-prayer room tal-Knisja billi jinżommu wkoll id-distanza soċjali. Il-mulej magħkom, iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Risa il-lejl mulejja bil-weda tal-mistri ġabeda sema jħammar finżul ix-xemx sabi dal-waqt jixirfu l-kwiket fil-oli tasmemi dal-waqt il-ħajja torqod kull ħoss imut fiskit inti li dejjem tammar fis-seb ta' jum bla tmiem fid-dlam tal-lejl ħarisna xerreġ qlubna snin